Kif intom ħalasew? Wara nofsinhar tajjeb. Prim Ministru, intażlet fid-dawl ovvjament li Fern ma laqax ma rikkonsidrax u se jkun qed jirreżenja, intażlet jew se tkun qed tintażel fis-sigħat li ġejjin persuna li tokkupa l-kariga ta' deputat Prim Ministru għalissa. Net lill-Mr. Fern anke wara d-diskussjonijiet li kellna aktar kmin illum tlabtu jirrikonsidra l-pożizzjoni tiegħu, però għal raġunijiet li spjega li dik il-pożizzjoni tiegħu riafferma, nifmu. Illum tilef il-pajjiż. Illum il-pajjiż tilef persuna li jiena totalment konvint mill-integrità u mill-kapaċitajiet tagħha. U meta jintemm il-proċess ġudizzjarju kontra Mr. Fern, il-pajjiż qatt jifhem iżjed x'persuna tilef illum. U lil kull min huwa bħal Mr. Fern li ħadem b'mod lejali lejn il-pajjiż partikolarment fl-iktar mumenti sensittivi u diffiċli għalih, nisem tqa' niddefendihom bis-saħħa. X'niġi għad-domanda tiegħek kompletament iffukat fuq 8 ta' Ġunju biex dakinhar il-pajjiż jieħu dak ir-riżultat li jixraqlu ħalli nibqgħu mexjin il quddiem bl-implementazzjoni b'saħħitha tal-mandat elettorali u tal-manifest elettorali biex bis-saħħa tal-implementazzjoni ta' dak l-elf proposta inkomplu nħolqu ħafna ċi tal-pajjiżna. U jekk ħatħalli. Jekk Mr. Fern mistoqsija jekk Mr. Fern fil-fatt eventwalment l-innoċenza tiegħu tkun ippruvata wara li għaddi ovvjament il-proċess, inti lilu jew qed tagħti l-kelma li jerġa' jiġi reinstated lura fil-gvern. Jien dik il-pożizzjoni għad fil-fema tiegħi x'kellha tibqa' sa millum il-ġurnata. Jiġifieri aktar u aktar tkun tgħod dik il-pożizzjoni meta mhux jekk, meta ikun hemm il-pronunzjament ġudizzjarju li liberaħ mill-akkużi. Prim Ministru, ħatħalli il-pajjiż 4 ġimgħat, 5 ġimgħat il-poplu imdendel f'din il-kriżi, kif se solvija? Seraħrat, l-ewwel net il-kriżi qed tgħid inti li hemm kriżi, naħseb il-kriżi vera. Il-kriżi fil-Partit Nazzjonalisti iva, waħda kbira. Di affarijiet statali, Prim Ministru, mhux partiġana. Hemm kriżi fil-Partit Nazzjonalista illi issa ilha għaddejja snin u aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tintensifika ruħha. Għandna deputat Prim Ministru qed jirreżenja mhijiex kriżi. Serraħ rasek illi ma hemm ebda kriżi fil-pajjiż kontrarjament għal dak li qed jipprova jpinġi l-Partit Nazzjonalista, anzi gvern totalment iffukat sabiex sa 8 ta' Ġunju nibqgħu nikkonvinċu aktar lill poplu tagħna dwar l-importanza tal-vot ta' 8 ta' Ġunju biex dal-pajjiż ikollu lokalitajiet illi jixraqlu, biex dal-pajjiż ikollu l-Ewropa li jixraqlu, però fuq kollox ikollu wkoll is-sovranità tal-poplu illi tiġi salvagwardjata, illi jkun il-poplu illi jażel u il-gvern tiegħu, il-poplu li jażelu fl-aktar mod demokratiku bis-saħħa jiġifieri tal-vot, u għalhekk issa l-poplu għandu l-aqwa arma fit-8 ta' Ġunju biex itenni r-rieda tiegħu li dan huwa stat sovran illi l-poplu jażelu lil min imexxih u Mr. Fern għandi fiduċja sħiħa li minn issa sa 8 ta' Ġunju se jkun qed jaħdem sfiq ukoll biex dik ir-rieda tal-poplu tkompli titwettaq u titwettaq ukoll fil-manifest elettorali fil-implementazzjoni tal-manifest elettorali. Madonna kollu l-poplu qed jistenna lilek biex isolviha din, Prim Ministru. X'il insolvi? M'għandek ebda kriżi, kriżi fil-Partit Nazzjonalista. Għandna deputat Prim Ministru li rreżenja. Il-kriżi fil-Partit Nazzjonalista tal-Bernard Grieg biex isolviha. Predeċessur. Prim Ministru Chris Fern qal li ħass l-obbligu li jirreżenja biex jirrispetta l-istituzzjonijiet. Jiġifieri nies oħra li ma jimxux fuq il-passi tiegħu mhumiex jirrispettaw l-istituzzjonijiet. Diġà esprimejt il-fema tiegħi dwar dan il-punt u dik il-fema naturalment mhux se tiġi mibdula.